Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo waħħal f'diversi msieħba li għenu jiffurmaw id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista għal iżbalji kbar li fih. Il-ġimgħa li għaddiet il-Partit Nazzjonalista nieda d-dokument tiegħu ta' qabel il-budget fejn spikkaw żbalji kbar fiċ-ċifri f'partijiet differenti fl-istess dokument. Fost oħrajn, stajna ninnotaw kif paġna 18 tad-dokument jingħad li fl-ewwel kwart tas-sena kien hemm tkabbir ekonomiku ta' 1.4%. Madankollu f'paġna 9 l-istess dokument jgħid li tkabbir kien 3 darbit inqas, jiġifieri 0.5%. F'paġna 10 tad-dokument, il-Partit Nazzjonalista jgħid li tkabbir ekonomiku reali fl-2019 kien ta' 4.7%. Madankollu meta tqalleb ftit paġni wara, il-Partit Nazzjonalista jgħid li tkabbir ekonomiku reali fl-2019 kien ta' 4.9%. Dwar dawn l-inkonsistenzi, staqsejna lil Robert Arrigo u Teres Komodini Kakija sabiex jiċċaraw li ma' ċifra hija waħda korretta u Arrigo farfar ir-responsabbiltà fuq minn il-Partit Nazzjonalista joħroġ dan id-dokument. Dwar din il-mistoqsija għax Dr. Komodini Kakija ma rrisponditniex. Ġi ċifri differenti fuq l-istess ħaġa 4.9% u 4.7% li mit-tajba. Interessanti li ħadd kompli tisħoq fuq di kull ċifra hija magħmula mill-stakeholders. Stakeholders għandhom ukoll diversi metodi fejn jaslu. Lil Robert Arrigo staqsejnieh dwar l-estensjoni tal-miżura tal-għajnuna fil-ħlas tal-pagi hekk kif il-Partit Nazzjonalista nkludija fid-dokument ta' qabel il-budget tiegħu. Huwa qal il-Prim Ministru qed jirrepeti dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern qed li għandu jestendi il-wage supplement sa Marzu. Dan tafu il-Prim Ministru diġà ħabbara din il-miżura u qed ukoll li għandhom jieħdu skemi biex jiġu irranġati l-faċċati tad-dar. Din l-iskema ilha teżisti u din is-sena reġgħet ġiet estiża biex ngħidu hekk ġifieri dawn bażikament qed tirrepetu intom affarijiet li diġà qegħdin hemmhekk. Naħseb il-Prim Ministru qed jirrepeti dak li aħna ilna ngħidulu. Madankollu kien il-Prim Ministru nnifsu li fis-27 ta' Settembru, kważi ġimagħtejn qabel il-Partit Nazzjonalista ħareġ id-dokument li ħabbar li ser jestendi din il-miżura. Il-COVID Wage Supplement salva 100,000 impjieg b'mod dirett u indirett. Ħanati aħbar, dak il-COVID Wage Supplement se jibqa' u mhux se jibqa' sal-aħħar ta' Ottubru imma se jiġi estis. Hawnhekk Robert Arrigo kompla bin-narrattiva negattiva li qabad il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech u skontu saħaq li bis-Sulluzzu ma naslu imkien. Dan minkejja li l-Prim Ministru estenda l-COVID Wage Supplement b'mod indefinit. Naxxur ngħidulu li bis-Sulluzzu ma tasal imkien. Xahar b'xahar ma tasal imkien.